Skont ir-rapport tal-World Economic Forum bl-isem ta' The Global Competitiveness Report tal-2019, pajjiżna jinsab fit-38 post, 9 postijiet aktar minn kemm pajjiżna kien fl-2012 taħt Gvern Nazzjonalista. Għal dan il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri waqt il-programm XTRA fuq l-istazzjon nazzjonali waqt li kien qed jiddibatti mad-deputat Nazzjonalista Claudio Grech. Il-Ministru Schembri għal kif dan ir-rapport jgħid ukoll li fl-Amministrar Tal-Finanzi tal-Pajjiż pajjiżna jinsab l-ewwel fost il-pajjiżi kollha madwar id-dinja. Fl-2012 taħt il-Prim Ministru Lawrence Gonzi, pajjiżna kien fil-71 post fl-Amministrar Tal-Finanzi tal-Pajjiż. Punt ieħor li jsemmi dan ir-rapport huwa l-innovazzjoni fejn fl-2019 pajjiżna kien jinsab fis-37 post, 9 postijiet iżjed mill-2012 kif Malta kienet fis-46 post. Fil-programm preżentat minn Xavier Balzan, il-Ministru Silvio Schembri għal kif dan ir-rapport juri kemm l-ekonomija Maltija hija b'saħħitha għaliex toħloq ix-xogħol. Fejn jidħol il-labor supply, il-ħaddiema. Kemm aħna nikkrejaw ix-xogħol għax huma jqogħdu jgħidu għax aħna mibnien fuq ekonomija mhix reżiljenti tal-konsultant kemm mhix reżiljenti, Xavier. Li fl-ikbar sfidi kriżi ekonomija dinija, Malta għandha l-iżgħar l-inqas rata ta' qatt fl-Ewropa. Dik hija l-ekonomija, mela ekonomija mibnija fuq l-isteroids kif joqogħdu jgħidu. Dan huwa l-kuraġġ li rridu nagħtu lin-negozji tagħna dak is-self-employed ngħidulu inti l-ekonomija tiegħek l-attività li taħdem inti mibnija fuq l-isteroids.